L-ammont ta' nies li f'Lulju ta' din is-sena għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ilaħħaq in-numru tal-popolazzjoni tal-ikbar belt fl-Iskozja, Glasgow. Fil-fatt, għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta iktar minn 580,000 passiġġier. L-aqwa 5 tiswieq baqgħu kważi l-istess, bir-Renju Unit iżomm l-ewwel post segwit mill-Italja, il-Ġermanja u Franza. Bitkabbir sostanzjali ta' 20.8%, Spanja kisbet il-5 post u bekk reġgħet deret mal-aqwa swieq tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għall-ewwel darba din is-sena. Ir-riżultati jindikaw li l-ħidma tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex jerġa' jirkupra it-traffiku minn Spanja qed tagħti il-frott. Is-suq Spanjol esperjenza l-ogħla rata ta' tkabbir meta mqabbel ma' swieq l-oħrajn. Intant, is-suq Ġermaniż kellu it-tieni l-aktar tkabbir sostanzjali brata ta' 10.6%. Dan it-tkabbir irriżulta mill-introduzzjoni ta' rotot ġodda lejn Berlin, Cologne, Düsseldorf u Karlsruhe. Meta wieħed jikkunsidra l-movimenti tal-passiġġieri f'Lulju, jirriżulta li n-numru totali ta' passiġġieri li għaddew mill-ajruport fix-xhur tas-sajf sa issa jaqbes iż-2 miljuni.